nhar is-Sibt 11 ta' Mejju fil-ġonna Rundle tal-Bel Victoria ġiet imtella attività interessanti sabiex tfakkar jum l-Ewropa. Dal-avveniment jiġi organizzat b'mod annwali mill-uffiċċju tal-Europe Direct fih dan il-Kamra tan-Negozju ta' Għawdex kollaborazzjoni mad-Direttorat tal-Wirt Kulturali fih dan il-Ministeru għall-Għawdex u l-Pjanar. L-avveniment infetaħ b'diskors qasir mill-Kap Eżekuttiv tal-Kamra Daniel Borch. Kien hemm ukoll interventi minn Dr. Mario Sammut, kap tal-Uffiċċju tal-Kollegamenti tal-Parlament Ewropew f'Malta, u minn Mark Vella, kap għall-Komunikazzjoni fih dan ir-Rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta. Il-koll kemm huma fakru l-importanza ta' sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea fid-dawl ukoll tal-20 sena mis-sħubija ta' pajjiżna. Matul il-ġurnata wieħed kellu l-opportunità li jżur diversi stands ta' entitajiet li joffru servizzi relatati mal-Unjoni Ewropea hawn f'Malta u jirċievu informazzjoni u materjal informattiv minn dawn l-istess entitajiet. Dwar il-ħidma u s-servizzi li l-Uffiċċju tal-Europe Direct wettaq f'Għawdex jinformana Daniel Borch, kap eżekuttiv tal-Kamra tan-Negozju għall-Għawdex. Il-Europe Direct f'Għawdex joffri diversi servizzi. Fosthom, kwalkun persuna tista' tiġi l-Uffiċċju tagħna u tistaqsi fuq informazzjoni dwar l-Unjoni Ewropea u dwar uffiċċji oħra li jagħtu servizzi hawn Malta. Aħna minnaħa tal-uffiċċju tagħna niddiriġuhom għal dawn l-uffiċċji u nippruvaw ngħinuhom kull fejn hemm bżonn. Minbarra minn hekk, nofru wkoll servizzi fl-iskejjel fejn nagħmlu lezzjonijiet u sessjonijiet ta' informazzjoni fuq l-Ewropa. Minbarra hekk, norganizzaw ukoll diversi avvenimenti fuq temi speċifiċi relatati mal-Unjoni Ewropea. Wieħed mill-avvenimenti li organizza l-Europe Direct huwa l-Europe Day. L-Europe Day tiġi ċċelebrata ta' kull sena fid-9 ta' Mejju. U huwa dak l-avveniment li jiċċelebra l-ewwel passi li jittieħdu biex tiġi formata l-Unjoni Ewropea. Kien Robert Schuman, Ministru tal-Affarijiet Barranin, li għamel l-ewwel pass permezz ta' għaqda li ġabret fija pajjiżi li kienu jikkummerċjaw fil-faħam u l-azzar. Permezz ta' din il-ġurnata li aħna nagħmlu f'weekend qrib id-9 ta' Mejju, aħna niġbru information providers minn uffiċċji oħra li joffru servizzi tal-Unjoni Ewropea u Malta. Inġibuhom f'Għawdex u fuq stands kwalunkwe persuna tista' tattendi u tieħu l-informazzjoni li tixtieq. Barra minn hekk, ikun hemm ukoll entitajiet li aħna naħdmu magħhom bħal Globe Malta u Nature Trust u li dawn jiffokaw ħafna fuq is-sostenibilità. Servizz li nofru huwa li nissapportjaw dawn l-entitajiet biex joffru servizzi partikolari fl-iskejjel u jikber ħafna l-arfien fuq dan is-suġġett li huwa għal qalb ħafna l-Unjoni Ewropea. Imbagħad l-għada il-ħadd 12 ta' Mejju fil-fost ta' Ċittadella ġiet organizzata il-ħames edizzjoni tal-attività Science in the Citadel. Din l-attività mifruxa fuq ġurnata sħiħa kien sponsorjata mid-Direttorat tal-Wirt Kulturali fih dan il-Ministeru għall-Għawdex u l-Pjanar. Kif mistenni, ġibdet numru sabiħ ta' viżitaturi l-aktar familji bit-tfal li setgħu jassistu u f'xi każi anke jieħdu sehem fatta esperimenti ta' bixra xjentifika f'ħafna mill-istens li kien hemm. Ħadna il-kumment ta' Joseph Kutajjar, direttur tad-Direttorat Eko Għawdex fih dan il-Ministeru għall-Għawdex u l-Pjanar. Science in the Citadel issa stabbilixxa ruħu bħala wieħed mill-avvenimenti fil-kalendarju ta' attivitajiet organizzati mill-Ministeru għall-Għawdex u l-Pjanar. Dan il-Festival ta' Xjenza qiegħed jattira bosta viżitaturi li jżuru ċ-Ċittadella fejn jistgħu jiltaqgħu ma' diversi parteċipanti li qegħdin jesibixxu numru ta' attivitajiet hands-on u esperimenti xjentifiċi fil-waqt li jippromovu riċerka innovattiva fil-qasam ta' teknoloġija. Insibu numru ta' parteċipanti, fosthom anki il-sezzjoni tal-forensika tal-Pulizija ta' Malta, b'attivitajiet interessanti ferm, kif ukoll anki parteċipanti oħrajn li qegħdin jorganizzaw anki treasure hunt, tal mod b'laqta xjentifika u kulturali f'dan il-post storiku. Tajjeb ngħidu li din hija l-ħames edizzjoni li qiegħda titella Science in the Citadel u bħal ma ġara f'snin ta' qabel qed jattira wkoll ħafna nies għax hemm kemm għażar attivitajiet għażar kif ukoll attivitajiet għal kbar.
L-iskop ta' dan il-festival huwa nippromuovu suġġetti STEAM li huma ta' xjenza, teknoloġija, inġinerija, arti kif ukoll matematika. Dawn huma iktar minn qatt qabel huma aktar importanti fil-ħajja tal-lum għaliex qed inqarbu n-nies aktar lejn ix-xjenza u lejn it-teknoloġija.